bħala klab dan riżultat stennejna, ġifieri sorpriżi setgħu ġew kontra, kieku għall ħers qatt fallejna xi ħaġa. Però sodisfazzjon kbir għalija li tlifna palju f'Marzu erġajna ħadnieħlhom dak tal-medalji, erġajna ġibnihom 5. Tista' tgħid tal-klabb tagħna waqqafna rekordi ieħor darbtejn fuq xulxin għal Settembru nieħdu 5 paljiet tal-ewwel. Hemm ħafna sagrifiċċju u training warajja. Meta tmur bħallum hekk taħseb li dawa jiġihom kollox perfett, imma jkun hemm ħafna sagrifiċċji u ħin ta' training. Mbagħad minn hemm inti turi li inti superwuri fuq kulħadd. Dis-sena huwa rekord ieħor, tiġrata bit-tnej, 16-il darba konsekuttivi, rekord ieħor 5 l-ewwel. Kienu mod ġiex tiġriet kienu tajbin it-tnej. Ħriġna bħas-soltu, fimna minn l-aħjar li tagħna, trenjajna, minna xahar u nofs nittrenjaw sewwa fil-baħar. Parti matul is-sena u r-riżultat wasalu. Ħdimna fl-imkien bħala tim, kumitat, qaddiefa u s-suċċess wasal ġa Bormla reġa'. Ħassejtu l-pressjoni fuqkom illi kontu favoriti allura ma sejtux tfallu? Issa drajna jisna, issa bħala tim jina l-kut 3 snin infila fuq xulxin bħala Bormla, tifhem? L-lum il-ġurnata għandi 41, għaddajjes meta taqbes l-40 mhux ngħidlek tkun wasalt spiċċajt. Imma tibda tħossokna iktar differenti milli meta tkun żgħir. Però għans li tibqa' terbaħ, tagħmel kuraġġ, tibqa' titrenja, titrenja iktar minn qabel u r-riżultat jasalu. Nitrenjaw bis-serjetà kbira sena kollha, m'għandniex xarej, xahar, nitrenjaw minn ġimgħa oħra nibdew nitrenjaw għal ta' Marzu biex inti dejjem iżżomm ruħek rebbieħ. Issa nibdew training fuq l-art. U ġieri konsisti minn ħafna affarijiet biex inti terġa' ġib stamina, nifs. U mbagħad qisu minn 3 xhur qabel, 4 xhur qabel nerġgħu nibdew il-baħar.